Raġel twajjeb, onest u sinċir. Hekk kien deskritt it-tabib Robert Naudi minn dawk illi kienu jafuh mill-qrib. Dan il-kliem ta' tifħir intqal waqt il-kommemorazzjoni u kxif ta' monument fġieħ it-tabib Naudi fil-ġnien tal-bandli tal-imsida. Il-monument kien mikxuf mill-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, Ambjent u tibdil fil-klima Leo Brincat waqt ċerimonja li fakret l-eks deputat laburista Robert Naudi li miet fis-sena 2008. Waqt il-kommemorazzjoni uħud qasmu xi memorji li jiftakru dwar it-tabib Naudi li għal ħafna kien aktar minn sempliċi tabib tal-familja. L-imħallef emeritus Filip Xibirra semma kif it-tabib Robert Naudi kien espert fil-professjoni tiegħu, iżda fuq kollox kien ħanim mal-makus, kellu modrija għal-marid u kien jaf jindokra l-marid kemm fil-ġisem u kemm fir-ruħ. Is-sindku tal-imsida Margaret Baldacchino Cefaj qalet li Robert Naudi kien raġel ta' eżempju li ħadem ħafna l-pajjiżu kemm fil-qasam soċjali u anke f'dak politiku. It-tabib Robert Naudi kien membru parlamentari laburista bejn is-sena 1976 u l-1987. Kien ukoll rappreżentant mediku ta' Malta fil-Ġnus Magħquda. Il-bust tat-tabib Naudi huwa maħdum mill-iskultur Belt Gianni Paċ.